Il-Parlament beda jiddiskuti bidla fil-liġi biex persuna bomor il-ħabs tkun tista' tapplika l-parole. Dan wara li l-Qorti tal-Appell Kriminali sabet li liġi kif inillum fejn bniedem omru l-ħabs m'għandux dan id-dritt hija kontra drittijiet fundamentali tal-bniedem. Kien it-Tunezin Beli Ali Wahid Ben Hassin li fetaħ dan il-każ u rebħu. It-Tunezin Ben Hassin kien ikkundannat tal-omor il-ħabs fl-1992 wara li ġie ddikjarat ħati tal-qtil ta' 4 persuni 4 snin qabel. Għalkemm fl-ewwel istanza ma natax raġun, ingħata raġun fl-appell. Dan wassal biex il-leġislatur rid bil-fors jibdel il-liġi. Fil-Parlament, il-Ministru Carmelo Abela innota kif fid-dawl ta' din is-sentenza jittieħdu miżuri biex tinbidel il-liġi. Dawn il-persuni se jkunu jistgħu japplikaw għal parole wara li jkunu servew mill-lanqas 30 sena mis-sentenza tagħhom. F'każ li wieħed japplika u tingħata l-parole ikun hemm kundizzjonijiet u jekk tinkiser xi waħda minn dawn il-kundizzjonijiet, il-parole tkun irtirata. Jekk it-talba l-parole ma tintlaqax mill-awtoritajiet, dik il-persuna tkun intitolata li tissottometti t-tieni applikazzjoni wara 5 snin. Persuni li madħul fis-seħħ ta' din l-emenda jkunu diġà skontaw 30 sena mis-sentenza tagħhom huma eligibbli biex japplikaw għal parole b'effett immedjat. Fil-preżent hemm 13 persuna li qed jiskontaw sentenza ta' omor il-ħabs. Tul sena li għaddiet taħt lat dwar il-ġustizzja riparatriċi tal-liġijiet ta' Malta kien hemm total ta' 70 talba, 20 liċenzji tal-parole li ġew milquha, 48 illi ma ġewx milquha u 2 illi ġew revokati.